majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hand. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hand. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hand. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. الله كبير شنين نستعجب نارا داك اللي انت هلقت مولاي نستس بديك لستيل الرايت
الرعد بالقوى نسمع مع اليونيفيرس ينلمك أمولي وروحي تفوق ليكار للسالفاتور كم انت كبير كم انت كبير وروحي تفوق ليكار للسالفاتور كم انت كبير كم انت كبير امباتشن سمايت لي الله بعد للبنو يمبل كم ستايل نتجدها اللي ميت الفت ليو من فوق الصليب سلفاني وحامن هايتي الطول تتنبيت وروحي تفوليك مولاي وروحي تفوليك على السالفاتور كم انت كبير مولاي كم انت كبير كم انت كبير وروحي تفوليك على السالفاتور كم انت كبير كم انت كبير شين فوست لايات دم مرحبا كريستو يجي ياخدني في دار بالفرس جوه قلب الطين امبات امي لوملتا نتح قيمة وامك نستقر او على كامل كبير وروحي تفوليك مولاي وروحي تفوليك على السالفاتور كم انت كبير كم انت كبير مولاي كم انت كبير وروحي تفوليك وروحي تفوليك على السالفاتور كم انت كبير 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 مولاي F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nitolbu. Missier li inti fis-sema li semmajt leħnek misħaba fuq ibnek il-Aziz u sejjaħtlu l-mażul tiegħek il-maħtur tiegħek. Nitolbuk il-lejla biex toffroq isħab għal darb'oħra tħares lejna u tqisna wkoll bħala wliedek l-eżiż. Aħna li aħna mitimbin għaliex għandna l-garanzija, għandna x-xorti li ibnek ġie u twaħħad magħna, sar wieħed magħna, wieħed bħalna minn barra fid-dnub biex ikun jista' jerfa'na lejk. Missier Qaddis nitolbuk il-lejla tibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek fuq kull wieħed u fuq kull waħda minna biex jiftilna l-moħħ tagħna, jiftilna l-qalb tagħna. Ħalli jgħinna narfu it-triqat tiegħek, jgħinna narfu l-ħsibijiet tiegħek li huma wisq il-bogħod mit-triqat tagħna, wisq il-bogħod mill-ħsibijiet tagħna. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Flimkien inkantaw it-talba lill-Ispirtu Santu, Spirtu Qaddis nitolbuk għatina d-daw tiegħek biex nifhmu l-kelma, nifhmu l-Iskrittura. Spirtu Qaddis tal-Mulej dawwa il-moħna lil
nasser miljata kull fer Awi li ruħna mulej Spiritu tal-paċi Allimna nħobbu u naħfru bl-arbi ġeddet wiċċilar fejja minna l-mar Ejja aħina mulej Ejja aħina Mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġwanni l-Battista kien ixandaru jgħid, ġej warajja min huwa aqwa minni li jien ma jisħoqlix nitbaxxa qudiemu u nħoll il-qfieli tal-qorq tiegħu. Jien għammitkom bl-ilma, iżda huwa jgħammitkom bl-Ispirtu Santu. U ġara li f'dawk il-jiem ġie Ġesu minn Nażarett tal-Galilea u tammet minn Ġwanni fil-Ġordan. U minnu fih u wutila mill-ilma ras mewwiet jinfetħu u l-Ispirtu bħal ħamiema nieżel fuqu. U mis-mewwiet insema leħen, inti ibni l-Għażiż, fik sibt il-għaxqa tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Idħol fina Spiritu Qaddis fit-taxammar ġewwa fina qawwina bid-dama għad tkun taf li Alla jħobbok int min int għad tkun taf li Alla jridek int kif int ħafna qabel ma tweled diġà int kont intgħażilt Daġa ismek u imnaqqax f'ismewwiet Għad tkun taf li Alla jħobbok int kif int Taqtax qalbek jekk xi drabi nub għamilt Għax huwa dejjem jistennik illi lejh iddur jekk trid sabiex qalbek jerġa' jimla b'ferħ mill-ġdid. Idħol fija u Spiritu Qaddis fit-taxammar ġewwa fih qawwini bit-tama mulej qawwini bit-tama imlini bl-imħabba ġenninni f'imħabtek mulej idħol fina u Spiritu Qaddis idħol fija u Spiritu Qaddis fit-taxammar ġewwa fija qawwini bit-tama imlini bl-imħabba ġenninni f'imħabtek mulej għad tkun taf li Alla jħobbok int min int għad tkun taf li Alla jridek int kif int ħafna qabel ma tweled
diġa int kont intażilt, deġa ismek u bnaqqax fismewil. Għad kont taf li Alla jħobbok int kif int. Taqtax qalbek jekk xi drabi nut għamilt. Għax huwa dejjem jistennik illi lejh iddur jekk trid sabiex qalbek jerġa' jimla b'ferħ mill-ġdid idħol finu spirtu għadnis. Idħol fija u spirtu għadnis. Fittex ammar ġewwa fija qawwini bit-tama mulej. Qawwini bit-tama imlini bl-imħabba, ġenninni f'imħabtek mulej. Idħol fija u spirtu għadis. Fittex ammar ġewwa fija qawwini bit-tama imlini bl-imħabba, ġenninni f'imħabtek mulej. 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 Illum nafu l-post preċejs fejn Ġwan il-Battista kien jammet. Għana ridu kien jammet ma' xmara Ġordan, jew fi xmara Ġordan, però illum l-arkeoloġija kienet kapaċi tindika il-post eżatt. Il-post jismu Beta Bara, mhux imsemmi fil-mappa, imma qiegħed propju ftit qabel il-Baħar il-Mejjed. Ftit qabel Ġeriko u l-Baħar il-Mejjed. Għaliex il-post preċejs fejn Ġwan il-Battista kien jagħmel huwa importanti. Għal diversi raġunijiet, mhux tant għal raġunijiet storiċi imma għal raġunijiet teoloġiċi, għax jekk San Ġwan il-Battista għażel post fejn seta' jgħaddas in-nies fl-ilma bħala sinjal tal-konverżjoni tagħhom żgur illi m'għażlux f'kombinazzjoni. Kien propju f'dan il-post qrib il-Baħar il-Mejjed. Il-Baħar il-Mejjed huwa dak il-fax blu vertikali. Kien qrib il-post, dan il-post, il-Baħar il-Mejjed, illi l-poplu Ludi daħal mill-art tal-Eġittu lejn l-art imwieda. Dinja l-art imwieda li tinsab fuq in-naħa tal-lemin tagħna mal-Baħar Mediterran. Ix-xmara Ġordan li taqsam u xek l-art ta' Iżrael u tifret propju hija l-konfini ix-xmara Ġordan, il-konfini bejn l-art tal-pagani, in-naħa tal-Vant, u l-art ta' Iżrael, l-art imwieda, in-naħa tal-Punent. San Ġwan il-Battista jażel propju l-post minn fejn il-poplu Ludi daħal mill-art tal-Eġittu għall-art imwieda. Għaliex? Għax l-art imwieda għall-poplu Ludi kienet tfisser il-ħelsien, l-art tal-ħelsien. Il-ħelsien mhux biss mill-jasar tal-bnedmin, mill-jasar ta' min kellu l-poter fuqhom, imma fuq kollox il-ħelsien tal-qalb. Fil-fatt, fil-ktib tad-Deuteronomju b'mod speċjali kapitli 6 u 8 insibu b'mod sabiħ ħafna deskritta il-mixja li l-poplu Ludi jagħmel mhux biss fid-deżert imma l-mixja fil-qalb, il-ħelsien mill-idoli, il-ħelsien mill-allat foloz, propju fil-jiem li għadda fil-bżonn, qalb it-taqbit, qalb id-diffikultajiet,
qalb il-kriżijiet li għaddew minnhom matul l-40 sena fid-deżert. Id-deżert serva biex jippurifika lill-poplu, ħalli jkun lest biex jidħol fl-art imwieda, l-art tal-ħelsien, u hemmhekk ikun jista' ikollu lill-Alla bħala is-sultan il-mexxej tiegħu, ir-raj tiegħu. Mela meta San Ġwan jażel dak il-post preċejs qrib Gilgal minn fejn Ġoswe daħħal lill-poplu ludi fl-art imwieda, meta San Ġwan jażel dan il-post, żgur li jażlu bl-intenzjoni li kull min imuru jgħaddi minn dik ix-xmara, l-istess xmara illi minna għaddew il-poplu ludi minnu għadda l-poplu ludi ħafna snin qabel, ried San Ġwan ifisser illi min jerġa' jinżel f'dak l-ilma, jerġa' jgħaddi minn dik ix-xmara, qiegħed jiddeċiedi li jkollu mixja fil-qalb, mixja ta' ħelsien. U tantu hekk, illi ftit iktar l-isfel mal-baħar il-mejjet, insibu sal-ġurnata mqazza tal-lum il-fdalijiet tal-komunità ta' Qumran, illi aktar xfija kien jgħixu dawn l-Esseni, jgħidulhom l-Esseni. L-Esseni kienu nies illi kienu jgħixu f'Ġerusalem, il-belt ta' Ġerusalem, imma iddeċidew billi f'Ġerusalem kien hemm ħafna korruzzjoni, billi f'Ġerusalem id-qassisejn il-kbar dbedu mill-ispirtu minn dak li hu spiritwali u nħlew iktar f'dak li hu materjali, tant li spiċċaw aktar ħsiebhom kif se jakkwistaw, kif se jgwadanjaw, u minħabba fekk kien hemm ħafna korruzzjoni fit-Tempju ta' Ġerusalem, qalb it-tmexxija tat-Tempju, qalb is-saċerdoti tat-Tempju. Dawn l-Esseni dbedu minn Ġerusalem, niżlu qrib il-Baħar il-Mejjet, propju qrib il-Baħar il-Mejjet, qrib fejn San Ġwan kien jgħammet għal liema raġuni. Sempliċiment biex jistennew lill-Messija u jibnu tempju, jagħmlu tempju mhux tant tal-ġebel imma tempju fil-qalb. Iħejjulu tempju fil-qalb. Hekk tantu hekk li mbagħad aħna mhux hekk fl-Ittri ta' San Pawl insibu din l-espressjoni mhux hekk intom tempju tal-Ispirtu Santu, mhux il-ġebel huwa t-tempju tal-Ispirtu Santu. Din hija xi ħaġa li żgur San Pawl ma kienitx oriġinali għal kollox imma ħada minn dawn in-nies li kienu jgħixu qrib il-Baħar il-Mejjet, il-komunità tal-Esseni kienu nies ċelibi, nies li jgħixu ċelibat, hija xi ħaġa straordinarja fl-Antik Testament, li nies jgħixu ċelibat, x'intom tafu li għallut importanti ħafna żwieġ, mhux hekk għax jagħmel parti mill-istennija tal-Messija, imma dawn in-nies jażlu illi jgħixu ħajja ta' penitenza, ta' sakrifiċċju, jgħixu ħajja fil-qrib mal-kelma t'Alla, jistudjaw kontinwament il-kelma t'Alla u jgħixu ħajja ta' purifikazzjoni. Tgħiduli dan kollu kif nafuh? Dan kollu nafuh għax fil-għoljiet u l-muntanji li jdawru l-Baħar il-Mejjet fuq in-naħa tal-punent tiegħu, ġifri jiġi kważi ftit il-bot minn Betlem, taħt Betlem, instabu ħafna erjen illi f'dawn l-erjen minnhom l-arkeoloġi irnexxielhom joħorġu ħafna kitbiet antiki illi juru mhux biss dak li kienu jagħmlu l-Esseni, kienu jgħaddu ħafna ħin jiktbu, jikkupjaw il-kelma t'Alla, jikkupjaw l-iskrittura. Imma mhux biss dak li kienu jagħmlu, saru jafu llum l-arkeoloġi, ma wkoll il-mod ta' kif kienu jgħixu għaliex għax wieħed mill-kotba li nstabu jitkellem propju dwar ir-regola tal-komunità, kif kienu jgħixu dawn l-Esseni. Għalfejn qiegħed ngħidu dan kollu? Għax allura madwar il-Baħar il-Mejjet ftit il-bogħod minn Ġeriko qrib Gilgal
kien hemm propju komunitajiet, kien hemm diversi esperjenzi ta' nies illi kienu jridu jerġgħu jirrepetu, jerġgħu jgħixu dik l-esperjenza li jagħmel il-poplu meta poġġa saqajħa l-ewwel darba fuq l-arti mwieda. L-arti mwieda ma kienx tfisser biss art tagħhom, imma kienet fuq kollox tfisser l-għażla ta' Alla bħala l-mexxej, bħala r-raj. U biex jagħmlu din l-għażla, għandna qari sabiħ fil-kapitlu 13 tal-ktieb ta' Ġosuè, qari sabiħ ħafna, naqrawh fil-Quddies, meta Ġosuè ħin minnhom lil poplu jgħidlu issa li wasalna biex nidħlu fl-arti mwieda, inti ma tistax tibqa' seqlaw u seqlem, ma tistax tibqa' seqlaw fl-arti mwieda u s-seq l-oħra li lin mill-Ġordan fl-art tal-pagani. Trid tiddeċiedi, jgħidu Ġosuè lill-poplu ludi, tiddeċiedi, tagħmel għażla. U allura ħafna nies kienu jippruvaw jgħixu din l-esperjenza. Ma ninsewx li hemmhekk propju wkoll Ġosuè qabel ma daħar fl-arti mwieda, propju fuq din in-naħħa fejn kien jagħmel Ġwanni, il-post kien jismu Betabara, il-post minn fejn toħroġ il-barra, barra, x'joħroġ il-barra, il-Ġordan toħroġ il-barra fil-Baħar il-Mejjed. Propju f'dan il-post, Betabara, fejn Ġwanni kien jagħmel, kienu jsiru diversi esperjenzi marbutin ma' dan id-dħul tal-poplu ta' Iżrael fl-Eġittu. U hawnhekk f'Gilgal qrib Betabara, Ġosuè qabel ma daħħal il-poplu fl-arti mwieda, ma ninsewx li Mosè kien miet u xekk, u kien ġie mitfun fuq il-Muntanja Nebo, il-Muntanja Nebo li tiġi fuq in-naħħa l-oħra, tiġi f'dawn l-inħawi il-Muntanja Nebo, dawn l-inħawi tal-Ġordan illum, il-Ġordan tal-lum, ma ninsewx li Mosè kien miet u allura Ġosuè kien li daħħal lill-poplu fl-art ta' Iżrael. Propju u jdaħħal lill-poplu fl-art ta' Iżrael meta wasal Gilgal, x'jagħmel Ġosuè? Jagħmel l-ikla tal-għejd. Jagħmel l-ikla tal-għejd. U dik l-ikla tal-għejd baqgħet issejr tifkira tagħha minn dawk in-nies li kienu jmorru propju qrib dan il-post, qrib Betabara, qrib il-Baħar il-Mejjed, qrib Gilgal, biex jerġgħu jfakru il-ħelsien tagħhom mill-art tal-Eġittu, il-ħelsien tagħhom mill-idoli, il-mixja tagħhom ta' purifikazzjoni, ta' konverżjoni, id-tbatija tagħhom fid-deżert u r-rida tagħhom illi jikkonvertu u li jqisu lil Alla bħala l-uniku raj, l-uniku mexxej tagħhom. Tantu hekk illi qrib il-komunità tal-Esseni instabu diversi fdalijiet, pereżempju, ta' Adam, ta' ħrief sħaħ, ġi l-Adam tagħhom kien sħiħ, ma kienx miksur, kif jitlob il-ktib tal-Esodu u l-ktib tad-Deuteronomju li għandha ssir l-ikla tal-għejd. Minn dan l-arkeoloġi konkludew li żgur li f'dawn il-postijiet kienet issejr xi tip ta' ikla ritwali marbuta mal-ikla tal-għejd. Għalfejn qed ngħiduh dan kollu. Mhux biss għall-interess tal-informazzjoni. Imma x'dan kollu jpoġġina fil-kuntest tal-ġrajja tal-lum. Il-kuntest tal-ġrajja tal-lum. Ġesu li jiġi mammed minn Ġwanni. Xiġifieri l-mamudija li Ġwanni jagħmel lil Ġesu, xiġifieri l-mamudija ta' Ġesu li hija differenti minn dik ta' Ġwanni, xiġifieri l-mamudija tagħna. Hekk aħna ma ninsewx kemm inqabblu l-mamudija tagħna u x'hekk mal-ħruġ tal-poplu ta' Iżrael mill-art tal-Eġittu, mal-modija tagħhom fil-Baħar l-Aħmar, kemm infakruha din. Li jerġa' mbagħad Ġosuè ifakkar fil-qsejm li għamel tal-Ġordan. Ġosuè jaqsam il-Ġordan, il-ktib ta' Ġosuè jgħidilna li meta ġie biex jaqsam il-Ġordan Ġosuè billi l-ilma kien għoli, il-Ġordan waqaf fuq in-naħa ta' fuq, waqaf, ma baqax nieżel. L-istess kif ġara fil-ktib tal-Esodu meta Mosè qasam mal-poplu tiegħu fil-baħar, mill-baħar tal-qasab u xek mill-Baħar l-Aħmar. Interessanti dan kollu għax ipoġġina fil-kuntest ta' xi tfisser fil-profondità tagħha l-mamudija. Il-mamudija tfisser il-mixja tagħna ta' purifikazzjoni. Il-mamudija tfisser
il-mixja tagħna biex neħilsu mill-idoli, il-mixja tagħna biex il-mulej jkun l-uniku raj u mexxej tagħna, l-uniku Alla tagħna. Fuq in-naħa l-oħra ta' slide għandkom il-Ġordan, ix-xmara Ġordan, mhix xmara kbira, xmara żgħira ħafna u xmara maħmuġa ħafna. Maħmuġa mhux għax itfgħu il-ħmiġ fija, imma maħmuġa għax is-sodda tagħha hija kollha kemm tajn. U allura rari ħafna li l-ilma jkun nadejf ikun por. Għalfejn qegħdin ngħidu dan? Għax dan ifisser li Ġesu niżel f'dik it-tejp ta' xmara. Niżel f'dak l-ilma maħmuġ. Niżel f'dak l-ilma li huwa l-ilma tal-purifikazzjoni tal-bnedmin tad-dinja kollha. Tinsew x'għadna kif għedna li dak il-post kien simboliku ħafna. U f'dak il-post mhux hekk għaddew mhux biss minn dak il-post għaddew mhux biss il-Lut flimkien ma' Ġoswe, imma kienu jmorru diversi Lut biex jiċċelebraw il-ħelsien, biex jerġgħu jgħixu, jerġgħu jġeddu x-xewqa tagħhom li jippurifikaw ħajjithom u jersqu lejn Alla. U allura f'dan il-kuntest aktarx Ġwanni llum jaħsbu li aktarx Ġwanni nnifsu l-Battista kien wieħed minn dawn l-esseni, kien membru ta' din il-komunità. Anki għaliex Giuseppe Flavio jiddeskrivi din il-komunità tal-Esseni, ma mhux biss Giuseppe Flavio, għandna informazzjoni minn storiċi oħrajn, bħal Plinio, pereżempju, li kien storiku Ruman. Dawn ukoll jikkummentaw, ifissru, juruna kif kienet din il-komunità tal-Esseni. Ishom monaċi, kienu jgħixu kif semmejna fil-parti kbira tal-ġurnata tagħhom, jaħdmu imma fuq kollox jikkupjaw il-kotba mqazza. Tinsewx li ma kienx hemm dakinhar l-istamperiji u xek ma kienx hemm il-photocopies bħal manna llum. U allura b'xi mod il-kelma tal-Alla rridu jmexxuha. Allura għandna lil Ġwanni illi kien ixandaru jgħid ġej warajja minnu aqwa minni li jien ma jistħoqlix nitbaxxa qudiemu u nħolli l-qfieri tal-qorq tiegħu. Hekk kif ġieli semmejna, illum jaħsbu illi Ġesu kien wieħed mid-dixxipli ta' Ġwanni. Din il-frażi insibuha diversi drabi fil-Vanġeli, fis-sinottiċi b'mod speċjali. Ġesu kien jimxi wara Ġwanni. Imma wara Ġwanni mhux biss għax kien qiegħed warajh, mhix xi ħaġa marbuta biss mal-post fejn kien qiegħed Ġesu, le, imma mixi warajh bħala dixxieplu. Ġej warajja min huwa aqwa minni. U dejn diġà tgħidilna ħafna fuq Ġwanni. Hija verament espressjoni sabiħa illi naħseb illi turi x'kalibru, x'tejp ta' persuna kien dan Ġwanni. Kemm kien bniedem ta' veru, kemm kien bniedem reali, kemm ma kienx jinħeba wara subħajh, kemm kien jgħid l-affarijiet kif huma. Ġej warajja min waqwa minni. Għalkemm Ġwanni kellu d-dixxiepli tiegħu kif nafu xek mill-Vanġeli, però meta jinduna li Ġesu u ikbar minnu u aqwa minnu ma jsibix bitqila biex iwarrab min nofs, ma jsibix bitqila biex jesprimi l-verità, jgħid il-verità. Ma jistħoqlix nitbaxxa qudiemu u nħolli l-qfieri tal-qorq tiegħu. Nispjegajnija darb'oħra jekk tiftakru fin-novena tal-miliet ta' din is-sena. Jekk tiftakru konna għedna li kien hemm it-tradizzjoni msibuha fit-Talmud din illi meta mara li tkun miż-żewġa imutilha r-raġel u xek bil-liġi tal-Levirat hu ir-raġel il-mejjet ried jiżżewweġ mill-ġdid il din il-mara biex jagħti nisel għal ħuh il-mejjet. Imma jista' jiġri li xi ħadd mill-aħwa ma jkunx irid jiżżewweġ il-mara tal-mejjet. U allura dak li jmiss warajh
L-ieħor dak li jmiss x'jagħmel? Kien iħoll is-sandli tar-raġel li suppost kien imissu jiżżewweġ, iħoll is-sandli u jobżoq fuq dan is-sandli. Bħalli kieku biex jgħidlu hija titlef id-dritt li tiżżewweġ lil din il-mara, hija titlef id-dritt li tagħti nisel lil ħowk. U dan id-dritt se nieħdu jien. U allura San Ġwan meta jgħidli ma jistħoqlejx inħoll is-sandli il-qor tiegħu għal Ġesu qiegħed jerġa' San Ġwan jagħmel att ieħor ta' umiltà. Qiegħed jgħid jien lanqas biss jistħoqli jaħbad ma' moħħi jew jiġini frażi li naħodlu postu. Li nkun jien dak li nieħu l-post tal-aros. Ma ninsewx li San Ġwan jiddeskrivi lilu nnifsu bħala il-ħabib tal-aros. L-aros huwa Ġesu u Ġwanni iqis lilu nnifsu bħala l-ħabib tal-aros illi għandu l-arusa. L-arusa tiegħu hija l-Knisja. L-arusa tiegħu hija aħna, kull wieħed u kull waħda minna. U Ġwanni allura b'din l-espressjoni juri illi qiegħed mhux biss iċċedi dan id-dritt imma qiegħed jgħid lanqas biss jaħbad ma' moħħi, lanqas biss għandu jiġi frasi illi jiena neħodlu dan il-post tal-aros lil Ġesu. U jkompli espressjoni sabiħa ħafna, jien nammitkom bl-ilma, iżda hu jammitkom bl-Ispirtu Santu. U hawnhekk għandna differenza bejn il-Magħmudija ta' Ġwanni l-Battista u l-Magħmudija ta' Ġesu. Għalkemm il-kuntest teoloġiku li semmejna mhux hekk. Allura il-mixja fid-deżert, il-ħelsien mill-idoli, il-konverżjoni tal-qalb, id-deċiżjoni li nqisu lil Alla bħala l-uniku raj tagħna, l-uniku mexxej tagħna. Għalkemm dak kollu jinsab ukoll fil-Magħmudija ta' Ġwanni kif ukoll fil-Magħmudija ta' Ġesu, però hemm differenza kbira. Hemm differenza kbira bejn kif kien jagħmel Ġwanni, bejn it-tifsira tal-Magħmudija ta' Ġwanni u t-tifsira ta' Ġesu. U fejn hi din id-differenza? Ġwanni kien jagħmel bl-ilma. Il-Magħmudija ta' Ġwanni kienet biss sinjal minn barra. L-ilma li jxarrab, l-ilma li tħossu, l-ilma li todos fih, imma ma jagħmellek xejn, ma jagħmel xejn. Kull ma jagħmel l-ilma effett lill-persuna minn barra. Imbagħad il-persuna fil-Magħmudija ta' Ġwanni kienet tiddeċidi hi skont ir-rida tagħha jew skont il-ħsieb tagħha x'se tagħmel bil-ħajja tagħha. Il-Magħmudija ta' Ġesu mhijiex esperjenza bħal tal-ilma minn barra. Il-Magħmudija ta' Ġesu hija l-Magħmudija bl-Ispirtu Santu. X'jiġifieri? Bil-Magħmudija Ġesu jikkomunikalna, jagħtina anki jekk permezz tas-sinjal tal-ilma. Jikkomunikalna bil-Magħmudija tiegħu Ġesu l-Ispirtu tiegħu. X'aħna ngħidu? Qed ngħidu li flimkien mal-enerġija tiegħi, flimkien mal-enerġija tiegħek, dik li żommok ħaj, dik li tqajmek filgħodu, dik li tagħtik is-saħħa biex tmur għax-xogħol, dik li tagħtik id-dawl biex tara kif se ġġib ruħek ma' wliedek, mar-raġel tiegħek, mal-mara tiegħek. Flimkien ma' dik l-enerġija tiegħek. Il-Mulej Ġesu permezz tas-sagrament tal-Magħmudija jagħtik l-enerġija tal-Ispirtu tiegħu, jagħtik l-enerġija tiegħu. Fi kliem ieħor jagħtik il-qawwa li tmexxi lilu, il-qawwa li kienet tmexxi lilu, l-imħabba tiegħu, il-ħniena tiegħu, il-motivazzjonijiet tiegħu, ir-raġunijiet tiegħu, il-mod ta' kif jirraġuna hu, il-mod ta' kif iħossu, il-mod ta' kif jasal biex jiddeċiedi jew dan hu l-Ispirtu Santu. Il-qawwa li Ġesu jagħtina permezz tas-sagrament tal-Magħmudija. U dan kollu li qegħdin ngħidu effett tal-Magħmudija ta' Ġesu meta tpoġġih fil-kuntest ġeografiku li semmejna ftit ilu. Betabara, Gilgal,
il-baħar il-mejjet l-esseni. Jieħu tifsira tas-sew sabiħ. Għax huwa l-Ispirtu ta' Alla, mhux tant id-deċiżjonijiet, mhux tant id-determinazzjoni tagħna, mhux tant l-għażliet qawwijin tagħna, imma huwa l-Ispirtu ta' Alla li jaħdem minn ġo fina, li jikkonvinċina bil-mod, il-mod minn ġo fina. U din hija kwalità importanti ħafna fil-fidi tagħna. Il-fidi fil-loġika taż-żerrija tal-mustarda li taħdem minn ġewwa bil-mod il-mod. Il-fidi fil-loġika tal-melħ tal-art li jaħdem minn ġewwa bil-mod il-mod. U dan il-mod li jagħżel Alla, dan il-mod tal-umiltà, dan il-mod moħbi li jagħżel Alla biex ibiddel il-qalb tal-bniedem mingħajr ħafna storbju. Dan il-mod jagħżel Alla biex jeħlisna mill-idoli tagħna, mill-allat folozz tagħna, fit-triq tal-ħajja tagħna. It-triq ta' ħajjitna tixbaħ ħafna il-mixja li jagħmel il-poplu ta' Iżrael mill-Eġittu għall-Arti Mweda. Il-ħajja tagħna tixbaħ ħafna lil dik il-mixja. Ħanġibu eżempji sempliċi ħalli niftehmu. Hekk forsi kien hemm żmien f'ħajti jew f'ħajtek illi tmur l-università u li tġib degree u li jkollok xogħol u xek li tixtieq int li trid int. Forsi kien sar Alla tiegħek l-iktar ħaġa importanti. Imbagħad jiġru xi affarijiet fil-ħajja. Jiġru xi affarijiet li juruk jgħidulek isma' mhux dik l-iktar ħaġa importanti. Imma hemm affarijiet oħra li huma iktar importanti. Forsi għal żmien inti ħsibt li r-raġel tiegħek, il-mara tiegħek jew it-tfal tiegħek huma l-iktar ħaġa importanti. Imma mbagħad inti għaraft bil-mod il-mod. Għaraft l-istorja għarfitek bil-mod il-mod. Jew aħjar il-mulejja Alla purifikak bil-mod il-mod f'din il-mixja tad-deżert. Illi le mhux ir-raġel tiegħek u l-iktar importanti. Le mhux il-mara tiegħek l-iktar importanti. Le mhux it-tfal tiegħek huma l-iktar importanti. Imma hemm xi ħadd li huwa iktar importanti. Ekku din il-mixja ta' purifikazzjoni illi l-poplu ludi kien jiċċelebra madwar il-baħar il-mejjet, madwar il-post Gilgal Betabara, fejn kien jgħaddi, fejn għadda, fejn ifakkar il-modija. It-tieni jgħid, qedna li hemmhekk Ġoswe reġa' ċċelebra lejt li huwa mhux hekk hija l-ikla sinjal tal-ħelsien tal-poplu ludi. Aħna wkoll għandna lejt tagħna, għandna ċ-ċelebrazzjoni tagħna li nagħmlu jekk irridu kuljum, imma kull nhar ta' ħadd li hija l-Ewkaristija. Li hija l-festa tal-ħelsien, tal-liberazzjoni, li hija kumpanija, għajnuna, support, sosten biex kultant u tant aħna wkoll niftakru, nimtlew bil-kuraġġ, nerġgħu niċċelebraw il-ħelsien, il-purifikazzjoni, il-libertà mill-idoli tagħna u nerġgħu nażlu lil Alla bħala l-uniku raj, l-uniku ħellies tagħna. U allura dan kollu jsir bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddejs, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U San Mark ikompli, jekk tinnotaw tanti kbira differenza bejn l-ewwel paragrafu u t-tieni, almenu kif jerġa' jibda u ġara li f'dawk il-jiem ġie Ġesu minn Nażaret li qisu tgħid imma hawnhekk qabeż xi ħaġa, inqabżet xi ħaġa, le, ma nqabeż xejn. Kważi m'hemmx kontinwità, donnu m'hemmx kontinwità, imma fil-fatt l-Evanġelista irid jurina meta qalilna u ġara li f'dawk il-jiem li fihom Ġwanni kien jippriedka u kien jgħammet ħdejn il-Ġordan. F'dawk il-jiem li Ġwanni kien jippriedka u jgħammet lejt, jippriedka lejt u jgħammet biex jiċċelebra lejt. F'dawk il-jiem li fihom il-poplu kien imur ħdejn Ġwanni biex jerġa' jiċċelebra il-ħelsien tiegħu, il-passaġġ tiegħu lejn l-Arti Mweda. Proprju f'dawk il-jiem jiġi minn Nażaret tal-Galilija Ġesu. Ekku allura Ġesu
jinżel minn Nazaret il-Galilija, din hija l-għadira tal-Galilija, Nazaret tinsab hawnhekk, jinżel Ġesu jaqsam fuq in-naħa l-oħra tal-Ġordan, jgħaddi min-naħa tal-Lvant tal-Ġordan u jinżel u jieqaf f'Betabara. Għalfejn importanti li naraw il-moviment li għamel Ġesu. Għax San Mark irid jurina li Ġesu beda propju mill-bidunet tal-Vanġelu tiegħu, beda mixja għan-niżla, beda mixja ta' nżul, mixja ta' umiltà, illi twaslu biex f'Ġerusalem Ġesu jispiċċa imsallab fuq salib. Imsallab fuq salib. U diġà f'din is-silta tal-Vanġelu li għandna llum, diġà għandna previżjoni, diġà qiegħed jurina minn qabel Ġesu kif se jispiċċa ħajtu. Ġesu jibda ħajtu u jispiċċija bl-istess mod. Bl-istess mod. Mela Ġesu jiġi minn Nazaret tal-Galilija, jinżel u x'jagħmel? Jiġi il-Ġordan, il-kelma Ġordan hija kelma ludija li tfisser dak li nieżel, Jordan, dak li nieżel. Hekk tfisser. Mela jinżel minn Nazaret għal Betabara, jinżel ma dak li jinżel u jispiċċa wkoll biex jodos jitammet. Il-kelma titammet tfisser todos fl-ilma tal-Ġordan. Jodos jiġi mammet minn Ġwanni fil-Ġordan. U minnu fih u tiela. San Mark irid jurina, irid jgħidilna mod sabiħ ħafna illi il-bniedem jirrealizza lilu nnifsu, il-bniedem ikun tassew bniedem, aħna nkunu tassew bnedmin meta. Nkunu tassew bnedmin meta naqdu lil xulxejn. Meta nkunu għaddejja ta' xulxejn. Meta ma noqgħodux infittxu ma' xulxejn. Meta nniżlu rasna. Meta ma nħallux rasna merfu għal fuq. Dakinhar il-bniedem ikun bniedem tassew. Hija l-umiltà li tagħmilna bnedmin tassew. Il-kelma umiltà mhux hekk. Ġejja mill-kelma humus li tfisser trapp. Aħna magħmulin mit-trapp tal-art. Umiltà. U Sant Wistin jgħidilna li l-umiltà mhix li tbaxxi lilek innifsek. Mhux li toqgħod tgħid tara kemm m'iniex kapaċi, le. L-umiltà hi l-verità. Il-verità. Jekk inti taraf tassew int min int bit-tajjeb u bil-ħażin tiegħek bl-inqas tajjeb tiegħek ma tistax ma tkunx umli. Jekk inti veru ma tistax ma tkunx umli. U allura huwa dan il-mod kif aħna ngħixu, kif Ġesu jitla mill-ilma, ma ninsewx illi l-ilma hu sinjal tal-mewt, sinjal tal-qerda. Ġesu jitla mill-ilma, propju jitla mill-ilma għax kien kapaċi jinżel fih. U x'jiġri jara ismewiet jinfetħu jgħidilna l-Vanġelu. Issa forsi traduzzjoni tista' tkun ftit aħjar. Għax aktar milli jinfetħu għandna l-kelma jiċċartu. Tgħidu li x'differenza hemm. Id-differenza tinsab fil-fatt li jekk jinfetħu jistgħu jerġgħu jingħalqu, jekk jiċċartu ma jistgħux jerġgħu jingħalqu. U dik tagħmel differenza kbira. Insibuha wkoll fil-ktieb tal-Profeta Eżajija. Mhux li ismewiet jiċċartu. Smajnija u kantajnija fil-ġranet li għaddew fi żmien tan-novena tal-Milied fi żmien tal-Avvent. Mhux li ismewiet jiċċartu u jinżel il-ħellies u jiġi l-ħellies. Il-Lowt kienu jemmnu illi hemm 7 saffi ta' smewiet. 7 saffi ta' smewiet. U bejn saff u ieħor trid 500 sena mixi biex tasal minn saff għal ieħor. Fuq l-aħħar saff, is-7 saff, l-iktar għoli, hemmhekk joqgħod Jaħwe. Hemmhekk hemm Alla. U l-Lowt ta' żmien Ġwanni il-Battista kienu jemmnu illi Alla qafel
il-bibin kollha ta' smewiet. Alla tant xeba u ddejjaq mill-poplu, tant il-poplu ma kienx fidillejh illi għalaq il-bieb u rema ċ-ċavetta. Ma jridx jaf iktar dak li hemm fid-dinja, dak li qed jiġri fid-dinja. U meta San Mark jgħidilna u tira mill-ilma ra Ġesu, ra ismewiet jiċċartu. Jiet jgħidilna dan kollu. Jiet jgħidilna li Alla jinfed dawn is-7 smewiet u jinżel fuq l-art. Jinżel fuq l-art. Għaliex? Għax kif l-Esodu sama l-karba tal-poplu tiegħu, smajt il-krejb tal-poplu tiegħi u se ninżel biex neħilsu, hekk ukoll f'Ġesu. Il-missier jisma' l-karba tal-bniedem skjaf, tal-bniedem il-sejr u permezz ta' Ġesu jinżel biex isalvah. Ekku nixtieqkom timmaġinaw ix-xena, nixtieqkom timmaġinaw lil Ġesu fil-kju ma' ħafna nies oħra. Wieħed bħalhom, wieħed minnhom. Differenza ta' xejn. Ħadd ma radif xi differenza fih, ħadd ma għażlu mill-oħrajn. Ħlief Ġwanni. Ġwanni jinduna li hu l-ħaruf ta' Alla. Ġwanni jinduna li hu dak li hu ikbar minnu. U hawnhekk kif tkellimna dal-għodu fl-omelija, naraw b'mod ċar l-istejl li Ġesu jażel biex ikun bniedem, biex jgħix fost il-bnedmin, jew aħjar biex isalva l-bnedmin. Li minnu dan l-istejl? Huwa l-istil tal-inkarnazzjoni li jsir wieħed bħalna. Tant iħobbna, tant ħabb l-umanità tagħna illi assumija fuqu, li ħada fuqu. Bħalli kieku tant tħobb xi ħaġa li jissir dik il-ħaġa li tħobb. Hekk jiġri lilna aħna fil-ħajja u x'hekk. Tant tħobb xi ħaġa, tant tħobb persuna li jissir dik il-persuna li tħobb. Issir dik il-ħaġa li tħobb. Taħseb fuqha toħlom biha. Ġesu u Alla li tant iħobb il-bniedem illi sar dak li jħobb. Sar bniedem. U għażel li ma stil. L-istil tal-qaddej ta' Jahwe. Dan kif nafuh? Dan ma nafuhx biss għax għandna dan il-moviment ta' nżul fil-Vanġelu ta' San Mark. Imma nafuh ukoll minn din ix-xena sabiħa tal-Magħmudija. Ismewiet jinfetħu u l-Ispirtu bħal ħamima nieżel fuq. Fiex tfakkarkom il-ħamima? Hawnhekk San Mark għandu overlapping ta' diversi episodji tal-Antik Testament. Hemm ħafna episodji fuq xulxejn illi rid ifakkarna fihom permezz ta' din ix-xena tal-ħamima. Jinżel bħal ħamima. L-ewwel li nsibu il-ħamima fl-Iskrittura, fil-Ktieb tal-Ġenesi, meta l-Ispirtu ta' Alla iżjedx jgħidilna l-Ktieb tal-Ġenesi bħal ħamima fuq il-kaos, fuq il-baħ. U dan meta ġara? Qabel ma beda l-ħolqien, qabel il-ħolqien tad-dinja. U hawnhekk din il-ħamima jew aħjar l-Ispirtu ta' Alla li jerġa' jitfaċċa bħal ħamima propju fil-mument tal-Magħmudija ta' Ġesu. X'irid jgħidilna? Illi qed tibda kreazzjoni ġdida. Qiegħed jibda ħolqien ġdid. Alla jrid jerġa' joħloq, irid iġedded dak li kien ħalaq, dak li kien għamel permezz tal-persuna ta' Ġesu, permezz ta' Ġesu. Imma l-ħamima nsibu iktar tard fil-Ktieb tal-Ġenesi meta Noe wara li jibgħat asfur wara li ieħor fl-aħħar jibgħat il-ħamima biex jarek nixfiċ l-art. Tiftakruha l-istorja. U l-ħamima tiġi lura b'fera ta' żebbowġ f'munqara. U Noe jistrieħ għaliex għax jgħid minn Alla sobieħ minn dak li jagħmel lid-dinja. Mela d-dinja tista' terġa' tibda tgħix. Il-ħajja
reġet mill-ġdejt fid-dinja. Il-ħamima tal-paċi, tas-serenità, il-ħamima tal-ħajja. U San Mark f'din il-ħamima qiegħed iwasslilna mill-ġdejt lilna wkoll il-ħajja, il-paċi, il-paċi li jġib Ġesu, il-paċi li tiġi mat-tiġdejt tal-ħolqien li ġablilna Ġesu. Imma wkoll il-ħamiema u dak l-asfur insibuh kemm il-darba fis-Salmi illi ifittex dejjem il-bejta tiegħu. Jerġa' jmur għall-bejta tiegħu, marbut wisq mal-bejta tiegħu. U hawnhekk il-Vanġelu jrid jurina jrid jgħidilna illi l-bejta tal-Ispirtu ta' Alla, id-dar tal-Ispirtu ta' Alla, id-dar per eċċellenza hija Ġesu. U f'Ġesu kull wieħed u kull waħda minna. Il-ħamima li tmur lejn id-dar tagħha, il-ħamima li tfittex il-bejta tagħha fil-qalb tiegħi, fil-qalb tiegħek, fil-qalb tagħna, sakemm aħna marbutin ma' Ġesu. U jkompli l-Vanġelu u mismewiet instema leħen mis-sema. Inti ibni l-Aziz, fik sibt il-għaxqa tiegħi. Hawnhekk għandna almenu f'din is-sentenza inti ibni l-Aziz, fik sibt il-għaxqa tiegħi 3 episodji mill-Antik Testament, 3 ġrajiet mill-Antik Testament. Inti ibni l-ewwel episodju, l-ewwel xena, inti ibni. Tiġi qudiemna xbija tal-qaddejta Jaħwe tal-kapitlu 42 tal-ktieb tal-Profeta Iżajija. Inti jibni. Inti jibni. Inti jibni għaliex? Għax għażilt lilek sabiex tkun inti l-ħellis tal-poplu tiegħi. Inti jibni għaliex? Għax għażilt lilek biex jien inkun fejk. Interessanti, din diġà semmejnija drabi oħra, illi il-ġeneratività, il-missier li jnissel lill-ibnu, aktar mill-li hija ġenerazzjoni bioloġika, hija ġenerazzjoni ta' xebħ tal-karattru. Inti jibni għax inti bħali. Inti jibni għax inti taħseb kif naħseb jien. Inti tħoss kif inħoss jien. Fil-mentalità semitika, liben mhux tant dak li huwa ġenerat bioloġikament, imma liben u dak li huwa ġenerat spiritualment, psikoloġikament, reliġjożament, fil-karattru, fl-attitudnijiet. Fis-Salm 2, ibni jint, illum jien nissiltek, għandna propju prova ċara ta' dan li qegħdin ngħidu. Għaliex? Il-missier l-salmista jgħidlu ibni jint, illum jien nissiltek għas sempliċi raġuni li s-salmista min qiegħed jikteb jixbaħ lill-missier. Għandu xebħ kbir mal-missier. Allura dik hija l-ewwel xena, il-kelma Aziz. Aziz. Inti ibni l-Aziz. Il-kelma Aziz tfakkarna f'kapitlu 22 tal-ktieb tal-Ġenesi. Meta Abraham jisma' lil Alla jgħidlu, Abraham, ħu lill-ibnek il-Aziz, il-waħdini tiegħek, l-ibnek il-maħtur, il-waħdini tiegħek. Uħudu fuq l-olja ta' Morija u nafu x'ġara, nafu kif tkompli l-istorja biex toffriħ b'sakrifiċċju. U Abraham jitlaq fuq l-olja ta' Morija. Imma is-sakrifiċċju ma jagħmlux ta' Eżak, ma joffrix, ma jissagrifikax lill-ibnu lill-Alla fil-waqt li il-missier jissagrifika lill-ibnu. Alla jissagrifika lill-ibnu. Alla jagħti lill-ibnu biex jien u int inkunu nistgħu narfu l-imħabba infinita, l-imħabba kbira, l-imħabba bla limiti li għandu l-missier għalina. San Pawl jgħidilna jekk il-missier tagħna lill-liben, tagħna lill-ibnu, jekk missier jagħti lill-ibnu, kif ma jagħtinix kollox miegħu? X'se jżomm għalih il-missier jekk kien kapaċi jagħtina lill-ibnu? San Pawl.
U allura hawnhekk għandna din ix-xena li tfakkarna fix-xena tal-Kalvarju, f'Ġesu li jagħti lilu nnifsu. Ix-xena tal-Kalvarju wkoll tixbaħ lil din ix-xena. Għaliex? Għax hemmhekk ukoll Ġesu kien bejn il-ħallelejn. Hemmhekk ukoll Ġesu kien wieħed mal-mitinbejn. Għalhekk kif bdiet il-ħajja ta' Ġesu tispiċċa. Jibda l-ħajja pubblika tiegħu wieħed mal-mitinbejn. U l-missier meta jarah, meta jinduna li ma stej l-għażel biex isalva lid-dinja, jitur fuq u jgħidlu, inti jibni l-għażiż, hekk inħobbok jien, hekk irridek jien. Inti l-għaxqa tiegħi, għaxqti fik. Inti jibni, inti bħali, jiena hekk bħalek. Kemm idaħħalna fil-misteru tal-imħabba tal-intimità ta' Alla, dan il-misteru tal-mamudija tal-mulej. U għandna l-aħħar episodju, l-aħħar xena, fik sibt il-għaxqa tiegħi, għaxqti fik nitaxxaq, inti l-għaxqa tiegħi. U hawnhekk nistgħu immorru f'diversi siltiet mill-Iskrittura. Pereżempju għandna il-ktieb tal-profeta Osea, illi lil din il-mara tiegħu anki jekk kienet prostituta, jidur fuq u jgħidilha inti l-għaxqa tiegħi. Anki jekk ma kienx fidila, inti l-għaxqa tiegħi. Insibuha wkoll din l-espressjoni diversi drabi fil-ktieb tal-Anja tal-Anijiet, inti l-għaxqa tiegħi. L-imħabba kbira li Alla għandu għal kull bniedem, għalina l-koll. Mela mhux aħna biss nixtiequ mmorru Betabara, mhux aħna biss nixtiequ mmorru Gilgal, mhux aħna biss nixtiequ naqsmu u nidħlu fl-arti mwieda, mhux aħna biss nixtiequ l-ħelsien mill-idoli tagħna, mhux aħna biss nixtiequ nagħmlu mixja ta' purifikazzjoni u ta' konverżjoni, mhux aħna biss. Imma Alla l-missier għandu ħerqa kbira, għandu xewqa kbira. Jett fit-tensjoni, ansjos li jien u int naslu biex narfu sbuħija tal-imħabba infinita li għandu għalina, tal-ħelsien, isbuħija tal-ħelsien li jatina, li rrit jatina meta aħna bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu impoġġuh l-ewwel fil-ħajja tagħna. Ejjew nitolbu lill-mulej biex din l-esperjenza ta' Ġesu, din l-esperjenza tal-modija tal-mixja, din l-esperjenza kontinwa li ma kienx ta' darba. Semmejna il-ħajja kollha ta' Ġesu mill-bidu sal-aħħar sa fuq is-salib. Il-fatt li jitla mill-ilma Ġesu wara li jiġi Muhammed mhux għajr ġbija minn qabel tal-qawmin tiegħu mill-imwiet li joħroġ il-xuxtat għax hekk tagħmillek l-umiltà, hekk jagħmillek il-qadi, hekk tagħmillek l-imħabba, hekk tagħmillek il-purifikazzjoni mill-idoli, toħorġok bil-ilma tal-mewt u tagħtik il-ħajja. Ejjew nitolbu lill-mulej biex issa li spiċċajna żmien tal-miriet, issa li ser nibdew iż-żmien ta' matul is-sena, il-kwotidjanità, il-ħajja ta' kuljum, il-ħajja ta' kuljum. Ejjew nitolbu lill-mulej biex fid-deżert tal-ħajja tagħna, fid-diffikultajiet li ngħixu, daqqa bil-ġuħ, oħra bil-għaġġ, oħra srib velenużi, oħra l-edewwa li jħorġu minn hawn u minn hemm, minn dik il-belt u mill-oħra. Id-diffikultajiet kollha li sab il-poplu ta' Iżrael u miexi mill-Eġittu għall-Arti Mwieda, diffikultajiet li nsibu aħna. Ejjew nitolbuh lill-mulej biex bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu jagħtina l-grazzja tal-purifikazzjoni tal-qalb, jagħtina l-grazzja li niltaqgħu miegħu matul il-mixja tal-ħajja tagħna b'mod dejjem iktar awtentiku, b'mod dejjem iktar veru.
sanqu bil-wieqfa u nkantaw flimkien it-talba tal-missierna. Missierna, Abba missier اللي ينتي في اسمه يتقدس الاسم ديك في القلب تهفنا ولاد مissierنا اللي ينتي في اسمه تجي سلطناتك ملايين تجي سلطناتك تجي سلطناتك يكون داك اللي تريد كيف السما يقدر فلان تجي سلطناتك تجي سلطناتك يكون داك اللي تريد كيف السما يقدر فلان مissierنا تينا الهوبس ليشيل اللي عنا بزون كل يوم احفر لنا النبت تاعنا كيف نحفروا للبنادمين اللي معنا وما كانوا مديونين مissierنا لا تدخلنيش في زمان تنسيوني وتجري احلسنا من كل حزن مش شبكة القرب احلسنا من كل قلب تدلمي تجي صلاتك فريد تجي صلاتك تجي صلاتك يكون داك اللي تريد كيف السما يقدر فلان تجي صلاتك تجي صلاتك يكون داك اللي تريد يكون داك اللي تريد انت يكون داك اللي تريد انت كيف السما يقدر فلان. Qabel ma ntemmu din il-laqgħa tagħna nixtieq nirringrazzjakom tal-partiċipazzjoni tagħkom hekk hawnhekk fil-kappella, nirringrazzja wkoll il dawk li jseguna bil-Facebook jew bil-YouTube għal parteċipazzjoni tagħkom għal din il-lezzjoni divina. Se jekk alla jrid nieqfu għal ftehim imbagħad nerġgħu nibdew fl-ewwel ħadd tar-Randan. Hekk ukoll illum bħala sinjal żgħir proprju fil-Magħmudija tal-Mulej ser titqassam lilna xema li tfakkarna fil-fidi tagħna, fil-fidi tagħna. Ħadna l-prekawzjonijiet kollha mhux hekk neċessarji biex ma jkun hemm l-ebda problema aħna u nqasmu x-xemat. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Irraddu ħajr lill-Alla. Il-lejla tajba. Lilek ukoll. Et jinfirex mal-widin leħen l-anġli ta' smewid għandja ħelwaran ta' fer edha tfawwar għal-gloriet gloria in excelsis Deo gloria in excelsis Deo gloria in excelsis Deo. Ikun nfaħħar Ġesu Kristu.